deskritt bħala tabib metikolus immens, bniedem bidejat brillanti, illi jiex għaxjenza. Missir eżemplari li dejjem stinka għal-familja tiegħu li tant kien iħobb. Il-kirurgu Aaron Qasam. Raġel intelligent. Studju biss. Studju kien ħajtu. He was an amazing scientist. No, dan ħajtu hekk kesha. A lover of the arts. He was an all-rounder, jaf il-verità. Emozjonata Marilyn, il-mara tal-professur Qasam titkellem passjoni kbira dwar it-tifkiriet ta' żewġa. Tisqar li l-isbaħ moment ta' ħajjithom kien it-twelid taż-żewġ it-tfal tagħhom. U ħobbu moment, dana, per eżempju, daqshekk kien li biex jistudjaw, per eżempju, ta' tfal. Imorru li t-tfal jgħidu li per eżempju, if you let me put a ponytail on you, then I will study, u kien jgħodu l-om fl-erba suffit li kellu fuq rasu, jgħodu jgħamlu l-rubber bands, imman bastaħdeħ jistudjaw. Marilyn tispjegana kif dawn l-aħħar xhur kienu devastanti ferm għalihom. Madwar senilu Aaron Qasam sofra attakk tal-qalb bil-konsegwenza li spiċċa bi ħsara irreparabbli fil-moħħ. Min tara minn bniedem kif kien, tispiċċa jiġi kif spiċċa. Però jiena għajna fejfak. Il-professur Qasam baqa' jiġġieled sal-aħħar nifs. Marilyn tispjegana kif kien ikun hemm momenti fejn kien jikkomunika mal-familja tiegħu bl-espressjonijiet fuq wiċċu u sempliċement movimenti żgħar. Meta kont nidħol fil-kamra, xorta kien jgħid nidħol u kien jgħidlek u diffikultà isu ħadd xi xejn jgħid nuż il-hand, tikka fam left to right, imma xejn jgħidli ġifieri naf li qedgħu. Ma stajt ma jkun ma Tgħidilna li l-valur ta' bniedem trid tibqa' tgħożżu anke meta persuna timrad. Il-valur tiegħu, il-valur tiegħu meta kien stud u dak kollu biss. Malax marat ma tfisser xejn iktar. L-ewwel ħaġa li għaddiet minn moħħha meta saret taf li Aaron qabdu l-COVID kienet li se jmut. Jmut. I knew it. Kienu nofs il-lejl meta qaluli, ċampuli f'nofs il-lejl. I knew it then and then. And he was too weak. Bil-medicina li kien qed jieħu, there is no way he could cope with it, ma tarax. B'dispjaċir kbir fl-aħħar momenti ta' ħajtu, Marilyn u żewġ it-tfal ma setgħux ikunu miegħu. Faġġak u kien fedejt. So I knew that inkun hemm u ma nkunx hemm, ma kienx se jkun awed. Qed tifhem? Alla lili dik it-tien naqra tollif. L-erba, il-professur Qasam ingħata l-aħħar tislima fejn kemm martu kif ukoll iż-żewġ uliedu ma setgħux ikunu preżenti għall-funeral tiegħu minħabba li jinsabu fi kwarantina. B'emozzjoni Marilyn tisqar li issa ġewwa fiha tħoss sens ta' paċi għax taf illi baqgħet tissapporta li r-raġel tagħha sal-aħħar nifs ta' ħajtu.